L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, qassis ta' Betel, qal lil Amos: Mur bniedem veġġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm. U tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-Tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: Jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jiena biss raj u niżbor il-ġumajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qal li: Mur, ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' x'jgħid Alla. Il-mulej is-sliem ixandar. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu l-Efesin. Imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Hekk hu għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u li tal-ottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob l-irrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li biha imliena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Biha fawwarna fl-erf u laqal kollu. U għarrafna l-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li jogħġbu jfassal fih minn qabel. U li kellu jisseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena. U issihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ tilbiesi. Għalilhom fejn teħlu f'xi dar, ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna borda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej.